Dan il-programm huwa mwassal lilkom minn Revlon. Il-ħalib waħdu jiddejjaqni ma nħobbux, imma mbagħad inħobb niekol il-ġobon u l-yogurt. Naħseb xorta qed nagħmel tajjeb hekk hux. Iva, l-prodotti tal-ħalib peress li jkunu magħmulin mill-ħalib ħajatu ekwivalenza tal-kalċjum li hemm ġol ħalib. Biex nagħti eżempju, jekk għandna tazza ħalib illi jagħti ċertu ammont ta' kalċjum li huwa pressopoku 250 milligramma, jekk wieħed jagħmel biċċa ġobon li ovvjament issa tagħha tkun iktar ikkonċentrata, biċċa ġobon ta' 30 gramma ġobon ibes ħatati l-istess ammont ta' kalċjum illi hemm ġol ħalib. L-istess dan huwa magħmul għal-jogurt u affarijiet prodotti oħra li jinsabu fil-ħalib. Il-kalċju huwa l-aktar mineral li nsibu fil-ġisem tal-bniedem. Il-bniedem għandu bżonn il-kalċju għal bosta raġunijiet, b'mod partikolari biex jissaħħaħ l-għadam u jissaħħu s-snien. Il-kalċjum apparti li għandna bżonnu għall-għadam, għat-tisħiħ tal-għadam tagħna, għandu funzjoni importanti fiżjoloġika fil-ġisem tagħna fosthom il-nervituri, il-muskolatura. Ma' 99% l-iktar li huwa bżonjuż għall-ġisem huwa għall-għadam. Fl-anzjani l-ammont ta' kalċjum huwa importanti, jiddipendi jekk hemm l-anzjan jew l-anzjana għandu xi kundizzjonijiet mediċi bħal l-osteoporosi fejn l-ammont ta' kalċjum irrid iktar jiżdied. Kif nafu, l-anzjani ħafna drabi l-ammont ta' ikel jista' jkun li jonqos, għalhekk importanti li wieħed jevalwa kemm qed jieħdu minn dan il-kalċjum mill-ikel tagħhom u jekk dan mhuwiex sostenibbli mid-dieta għalhekk ikun jista' jieħu supplementi ta' dan il-kalċjum. Li jiġri ħafna drabi huwa importanti li ħafna drabi jkollna kunċett li pereżempju il-prodotti tal-ħalib ikollhom ċertu ammont ta' xaħam u dan minħabba x-xaħam jitneħħi mid-dieta tagħna. Importanti li meta dan isir, importanti li mill-ħalib jew mill-prodotti tal-ħalib mhux ix-xaħam biss qed jitneħħa imma wkoll qed jitneħħu minerali importanti fosthom il-kalċjum. Il-kalċju nistgħu noħduh kemm mill-ħalib innifsu kif ukoll mill-prodotti magħmula minnu. Ejjew naraw xi rakkomandazzjonijiet dwar kif nistgħu nieħdu l-ammonti ta' kalċju li għandna bżonn ta' kuljum fid-dieta tagħna. Jekk naqbdu l-popolazzjoni ġenerali, ġifri minn 18 years sa 60 years, l-ammont ta' kalċjum rekomandabbli huwa pressopoco ta' 800 milligramma ta' kalċjum kuljum. Issa jekk wieħed jara l-ekwivalenza tagħhom jekk jara li l-prodotti tal-ħalib jew prodotti alternattivi li għandhom kalċjum ġo fihom, wieħed irid jieħu pressopoco 3 servings tagħhom fejn serving ta' tkun tazza ħalib ta' 250 millilitru jew biċċa ġobon ta' 30 gramma jew nkella wieħed yogurt. Jekk wieħed jieħu dawk ikun kważi pressopoco jkun naqqat dawk il-600-700 milligramma ta' kalċjum kuljum. Wieħed importanti jifhem li dawn dal-ammont li għadni kif għadd huwa ta' kuljum, mhux xi ħaġa li wieħed darba fil-nieħu tazza ħalib jew darba fil-ħanieħu yogurt. Ġifieri importanti li dan ikun parti mid-dieta tagħna ta' kuljum. Kif nafu l-kalċju huwa mineral? X'inhi l-funzjoni tal-minerali fil-ġisem? U liema huma dawk il-minerali essenzjali għalina? Il-minerali ta' hemm ħafna minerali differenti, il-kalċjum kif għadd qabel importanti huwa mhux biss għall-għadam imma nervituri, għall-muskolaturi u ħafna funzjonijiet oħra. Il-minerali oħra ta' fil-ġisem fosthom il-ħadid pereżempju u minerali oħra huma importanti għall-funzjoni taċ-ċelluli tagħna. Ġifieri importanti illi dawn ikunu miżjudin tajjeb u jkunu parti mid-dieta tagħna. Wieħed irid joqgħod attent illi meta jagħmel xi
dieti jew xi kunċetti bħal pereżempju vegan diet jew affarijiet oħra li dawn il-minerali qed jiġu minn sorsi oħra ta' ikel li forsi ma jiġux mill-ħalib għax jekk wieħed jaqta' l-ħalib minħabba li forsi għandu vegan diet jew inkella jkun intolleranti għal ħalib, importanti wieħed jara fejn dan is-sors ta' kalċjum qiegħed. Jekk dan saħansitra ma jirnexxix, importanti li wieħed jissupplixxi il-ġisem għax long term ta' short term ħafna drabi ma jkun hemmx repercussions għal ġisem, imma long term jista' jkun hemm repercussions bħal pereżempju għal kalċjum jekk qed nirreferu għal kalċjum huwa l-għadam jiġi weakened ta' f'kundizzjoni bħal osteopenia, osteoporosis. Tikka aktar dwar saħtek. Huma ħafna dawk l-anzjani li aktar ma jikbru, aktar isibuha diffiċli biex jifmu u jisimgħu lil ta' madwarhom. Riċerka ġdida turi li dan jista' jkun li ma jkollux jaqsam xejn mat-telf ta' smigħ, iżda minflok ikun biss il-moħħ li jibda jsiba diffiċli jipproċessa t-taħdid f'nofs l-istorbju ieħor li bih tkun imdawra l-persuna. U għalhekk li meta l-anzjani jmorru għal test ta' smigħ, it-tabib ma jsib xejn ħażin. Kultant l-istorbju li nsibu madwarna joħloq konfużjoni fil-moħħ tal-persuna, bir-riżultat li ma tkunx tista' tipproċessa it-taħdid. Din m'għandix tkun kawża ta' allarm, għax l-istatistika turi li huma ħafna u li hu normali li l-anzjani aktar ma jikbru, aktar jibdew isibuha diffiċli jipproċessaw il-ħsejjes differenti li jkunu qed jisimgħu. Huma n-nervituri li jipproċessaw il-ħoss u li jibagħtu l-messaġġi lil moħħ li jibda jkollhom xi problemi. L-użu ta' hearing aid jista' jgħin, però ma jsolvix din il-problema. Tikka aktar dwar saħtek għada. Dan il-programm ġie mwassal lilkom minn Revlon.